Nitkellmu issa dwar il-pandemija kif mara ta' 74 sena hija l-aħħar vittma ta' COVID f'pajjiżna dan ifisser li sa issa kellna 521 fatalità mill-bidu tal-pandemija sal-lum, 20 minnhom fl-aħħar 7 ijiem. Bejn il-ħamis u l-ġimgħa kienu reġistrati 306 każi ġodda u fiqu 1062 persuna biex issa l-każijiet attivi niżlu għal 7941. F'din it-98 ġimgħa tal-pandemija kienu 2405 l-persuni li rriżultaw pożittivi għal-virus. Intant minna l-2 daħlu fis-seħħ regoli ġodda li jilimitaw id-dħul f'ristoranti, każini, gyms u postijiet oħra għal min għandu ċ-ċertifikat tal-booster. Fattur li qed iħasseb ħafna lill-operaturi fis-setturi diversi li qed ikomplu jesperjenzaw tnaqqis fl-operat tagħhom. Dan apparti li diversi ajruporti fl-Ewropa qed jinsistu li tittieħed azzjoni kontra d-deċiżjoni tal-Gvern Malti li jillimita għal 3 xhur biss il-validità taċ-ċertifikat tal-vaċċin meta l-pajjiżi l-oħra tal-kontinent iqisu ċertifikat validu sa' 9 xhur wara l-aħħar tilqima.